Marzu nivvutaw u fl-10 ta' Marzu niċċelebraw Id-data tad-9 ta' Marzu 2013 fissret li pajjiżna qeleb il-paġna fuq sitwazzjoni ta' ekonomija staġnata u rati ta' qatt u faqar li kienu refgħu rashom sew. Gvern Laburista wassal biex il-pajjiż sar ta' suċċess reżiljenti għal sfidi kbar waqt li wettaq kisbiet kbar fil-ġlieda kontra l-qatt, l-inugwaljanza u l-faqar. Fl-2012 l-aħħar sena sieħa ta' Gvern Nazzjonalista Malta kellha prospetti ekonomiċi limitati, ħafna aġenziji ta' kreditu naqsu ir-rating ta' pajjiżna waqt li bassru li se nibqgħu f'dan l-istat. 12-il sena wara l-ekonomija Maltija irtupjat u bħala medja it-tkabbir ekonomiku kien 6 darbit aktar dak osservat fil-bqija tal-Unjoni Ewropea. It-tkabbir ekonomiku kien l-aktar ġej mis-servizzi professjonali, finanzjarji u diġitali. Taħt Gvern Nazzjonalista, id-dejn tal-pajjiż kien ta' 70% u kien imbassar li se jkompli jiżdied. Iżda meta tela Gvern Laburista dan inbidel. Dan hekk kif id-deficit inbidel f'surplus għal diversi snin u minkejja l-impatt ta' pandemija u anke l-għajnuna f'perjodu ta' sfidi internazzjonali, il-piż tad-dejn nazzjonali waqal taħt il-50%. Taħt Gvern Nazzjonalista, ir-rata ta' inflazzjoni b'mod konsistenti kienet aktar minn dik fil-pajjiżi madwarna. Dan fil-waqt li taħt Gvern Laburista il-prezzijiet għolgħu inqas mill-bqija tal-Unjoni Ewropea. B'dan juri kif Gvern Laburista irnexxielu isservi ta' tarka għad-daqqiet fil-prezzijiet internazzjonali anke meta dawn l-isfidi kienu akbar minn dawk fis-snin passati. F'dan il-perjodu Gvern Laburista żamm il-prezzijiet tal-fuel u l-enerġija stabbli.